60 konslu li jirrappreżentaw 60 pajjiż differenti minn madwar id-dinja inġabru kollha taħt saqaf wieħed għall-konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha l-Ministru tal-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela saħaq fuq l-importanza tal-irwol tagħhom. Dan speċjalment f'każijiet fejn f'pajjiżna ma jkunx hawn ambaxxata tal-pajjiż li jirrappreżentaw u ma jipprovdu assistenza lil persuni ta' nazzjonalità barranija f'Malta u jiffaċilitaw iż-żjara tagħhom f'pajjiżna. Il-Ministru Abela semma dan f'kuntest li issa Malta saret ċentru għal prosperità globali b'eluf ta' ħaddiema barranin li sabu opportunitajiet ta' impjiegi f'Malta. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin fisser l-importanza tal-konsli onorarji u qal li dawn joffru opportunitajiet b'saħħithom biex jibnu relazzjoni multinazzjonali. Dawn huma wkoll Maltin li għandhom storja pożittiva xi jgħidu dwar pajjiżna. Malta qed tagħmel passi l quddiem fejn għandu x'jaqsam l-iżvilupp ekonomiku u rridu nkomplu nsaħħu dan l-iżvilupp ekonomiku billi naħdmu ma' pajjiżi oħrajn ukoll. Intant il-Ministru spjega li Malta qed iżżid l-isforzi tagħha fl-Afrika mhux biss permezz tal-kummerċ u relazzjonijiet bilaterali li kompli tibni matul is-snin, imma anke permezz ta' impenn lejn l-iżvilupp sostenibbli. Ghana huwa eżempju ċar tal-ewwel missjoni għall-ewwel ambaxxata li għandna ġewwa l-Afrika subsaharjana. Aktar il-qoddim matul din is-sena nittamaw li niftħu wkoll il-bibien ġewwa Tokyo, ambaxxata ġdida fil-Ġappun, u lura dan inkomplu nespandu l-orizzonti tagħna bħala pajjiż biex inkunu aktar pajjiż globalizzat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.